Rekord ta' imwiet fit-toroq ta' pajjiżna. Hija din ir-realtà li l-familji Maltin u Għawċin qed jgħixu fiha b'inċidenti regolari jiddominaw l-aħbarijiet jum wara l-ieħor. Sa nofs Novembru ta' din is-sena tilfu ħajjithom 24 persuna. Familji sħaħ illi raw l-qraba tagħhom maħtufa f'mewta mhux mistennija b'żewġ terzi minnhom ma' persuni li sfortunatament ġew imtajra minn vettura. 24 fatalità. L-ola rata ta' mwiet b'mod assolut fl-aħħar 22 sena konferma illi waslet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika meta Net News staqsa lill-istess uffiċċju għall-informazzjoni marbuta mal-inċidenti fit-toroq tagħna. L-ola rata ta' mwiet sa xahar ilu kienet is-sena 2016 b'22 inċident fatali ta' traffiku. Lura fl-2014 il-Gvern tal-Labor kien nieda strateġija li bija qal illi kellu jnaqqas il-fatalitajiet fit-toroq Maltin bin-nofs. Matul dik is-sena tilfu ħajjithom 10 persuni. F'tem ta' 8 snin inkisru żewġ records li huma records li mhux ta' min wieħed jiftaħar bihom. Bir-rata ta' mwiet tirdoppja u aktar. Falliment totali tar-Road Safety Strategy bi kriżi li ma bħala fit-toroq tagħna. Mill-2014 sissa, sfortunatament, tilfu ħajjithom aktar minn 140 persuna f'inċidenti ta' traffiku. U sal-lum, il-Ministru ta' Toroq u Traffiku Aron Farrugia għadu mingħajr soluzzjoni dwar kif se jkun qiegħed b'mod effettiv irażżan dawn l-inċidenti. F'għaxar snin taħt Gvern tal-Labor, il-pajjiż għadu ma ġiex offrut ebda serħan il-moħħ illi t-toroq Maltin u Għawċin huma siguri għaċ-ċittadin. U dan, sfortunatament, qed jiġduh in-numri.